L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed niċċelebraw illum is-solennità tal-qalb imqazza ta' Ġesu. Hija festa kbira li tfakkarna fl-imħabba ta' Ġesu, l-imħabba tiegħu bla tarf lejna. Llum hija wkoll il-ġurnata marbuta propju ma' din il-festa li jsir talb fid-dinja kollha l-qudusija tal-kleru. Allura nitolbu ħafna llum anke l-qudusija tas saċerdoti. U speċjalment illum nitolbu għal reliġjuż Salesjan, Father Jean Paul, illi illejla se jiġi ordnat saċerdot minn Monsignor Arċisqof. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq din il-quddiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Glorja l-Alla flora ta' smawiet u paċi flat l-bnedmin ta' rida tajba. Nfaħruk, nberkuk, nadorawk, natuk ġieħ, irroddu lek ħajra l-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf ta' Alla bin il-Missier. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Inti tneħħi dnubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna lina għaliex inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu ma l-Ispirtu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox il-qalb ta' ibnek mimlija b'kull virtu qiegħed ġieħ kbir għalina l-bnedmin. Għamel din il-qalb għajn tad-doni tas-sema timlina b'kull grazzja. U riħana nżommu dejjem quddiem għajnejna l-ġid kbir ta' mħabbet għalina. Bibni Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tad-Deuteronomju. F'dak iż-żmien Mosè kellem il-poplu u qal: Inti poplu qaddis għall-mulej Alla tiegħek. Minn fost il-popli kollha li jinsabu fuq wiċċ l-art lilek għażel il-mulej Alla tiegħek biex tkun il-poplu miksub tiegħu. U l-mulej taxxaq bikom u għażilkom mhux għax kontu kbar fil-qatt iżjed minn kull poplu ieħor, għax intom liċken fil-qatt fost il-popli kollha, iżda l-mulej għażilkom għax ħabkom u għax ried iżomm il-ħalfa li ħalef il-missirijietkom. Kien għalhekk li l-mulej bit qawwija ħariġkom u fdiekom minn dar il-Jasar, minit il-Farawn, is-Sultan tal-Eġittu. Għaraf mela li l-mulej Alla tiegħek u Alla l-fidil li jżomm għal 1000 nisa l-patt u tiba tiegħu ma' ħbiebu u ma' dawk kollha li jħarsu l-kmandamenti tiegħu. Imma jitħallas f'wiċċhom stess mill-ledewwa tiegħu billi jeqridhom u ma joqgħodx jitlajja mal-għadu tiegħu, imma f'wiċċu jitħallas minnu. Ħares mela il-kmandamenti u l-liġijiet u d-digriti li jiena llum qiegħed nordnalek biex tagħmel kif jgħidu huma. Il-kelma tal-mulej.
Għas-salm inwiġbu flimkien it-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. it-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Birek ruħ tiegħi il-mulej, b'qalbi kollha imbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi lill-mulej u la tinsiex il-ġid kollu li jagħmel miegħek flimkien. it-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. U li jaħfer dnubitek kollha li jfejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdi l-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-fedeltà flimkien. it-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha. U għarraf lil Mose il-ħsieb tiegħu u l-emejjel tiegħu lill-ulied Iżrael flimkien. it-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Ħanin u twajjeb il-mulej, iduma jgħadab u kollu modrija. Ma mexix magħna skont ma ħaqna żinitna, ma ħallasniex skont ma ħaqhom ħtijietna flimkien. it-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżis, ejjew inħobbu lil xulxin għax l-imħabba ġejja minn Alla u kull min iħobb u mwielet minn Alla u jaraf lil Alla. Dak li ma jħobbx ma jarafx lil Alla għax Alla hu imħabba. B'dan deret l-imħabba ta' Alla fina għax Alla bat lill-Ibnu l-waħdini fid-dinja biex ngħixu bih. U hawn qiegħda l-imħabba, mhux għax aħna ħabbejna lil Alla, imma għax ħabbna hu u bat lill-Ibnu biex ikun ta' tpattija għal dnubietna. Eżis, jekk Alla ħabbna daqshekk, aħna wkoll għandna nħobbu lil xulxin. Lil Alla għadu ħadd ma rah, imma jekk inħobbu lil xulxin hu jammar fina u mħabbtu ssib il-milja tagħha fina. Bekk nafu li aħna nagħmlu fih u hu fina għax tagħna sem mill-Ispirtu tiegħu. Aħna rajna u nagħtu xhieda li l-Missier bat lill-Ibnu s-Salvatur tad-dinja. Kull min jistqar li Ġesu li ben ta' Alla, Alla jammar fih u hu f'Alla. U aħna għarafna l-imħabba li Alla għandu għalina u hemm minnija. Alla hu mħabba u min jammar fl-imħabba jammar f'Alla u Alla fih. Il-kelma tal-mulej, nroddu ħajr lil Alla. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u talmu minni għax jiena ta' qalb ħelwa u umli. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu qabad u qal infaħrek missier sit is-sema u l-art għax inti dawn il-ħwejjeġ ħebejthom il-min għandu l-erfu d-den u rejthom li xkejknin. Iva missier għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien moti lili minn missieri u ħadd ma jara fil-liben jekk mhux il-missier kif ħadd ma jara fil-missier jekk mhux liben u dak li lilu liben irrid jarrafulu. Ejjew għandi intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jiena nserraħkom. Ħudu fuqkom il-madmat tiegħi u talmu minni għaliex jiena ta' qalb ħelwa u umli u intom issibu l-mistrieħa rruħkom għax il-madmat tiegħi ħelu u t-tol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. Kebbes fina in-nar ta' mħabtek. Dan huwa kliem li ngħidu fl-innu tina ħlewwa innu verament sabiħ illi ifisser mod tajjeb ħafna is-solennità li qed niċċelebraw illum tal-qalb imqazza ta' Ġesu.
aħna nitolbu lil Ġesu biex fina ikebbes dil-imħabba tiegħu. Ħalli aħna jkollna f'qalbna dil-imħabba u nistgħu ngħixu mbagħad. Meta aħna naraw l-istorja ta' Ġesu fl-Evanġelju, ninnotaw li kull min iltaqa' miegħu, speċjalment dawk li iltaqgħu miegħu fil-qrib, dejjem raw fih qalb li tħobbhom. Jekk kienu n-nies li kienu skartati moti għal ġenb fis-soċjetà, f'Ġesu raw qalb li tħobbhom li tagħtihom lura d-dinjità u tintegrhom fis-soċjetà. Il-morda u dawk li kienu għaddejjin minn tbatija f'Ġesu raw qalb li tħobbhom u li terfaħħom id-tbatija tagħhom. Il-midinbin dawk li kienu tbedu minn Alla f'Ġesu raw qalb li tħobbhom li twasslilhom il-ħnina ta' Alla terġa' tħabbibhom mill-ġdid ma' Alla. U d-dixxipli dawk li kienu l-aktar qrib ta' Ġesu raw f'Ġesu qalb li tħobbhom u li tixtieqhom ikunu ħbieb kif sejħilhom Ġesu, ħbieb tiegħu. Ma l-ikbar turija żgur ta' l-imħabba ta' Ġesu hija meta naraw il-Ġesu fuq is-salib. Hemmhekk fejn qed jingħata l-ikbar għotja ta' mħabba u qed jingħata għalina għas-salvazzjoni tagħna, għas-salvazzjoni tal-umanità. U t-salib ma kienx it-tmiem imma dik l-imħabba mogħtija hemmhekk minna nibtet il-ħajja ġdida, Kristu irxoxt, l-imħabba rebbieħa u garanzija għalina l-koll li l-imħabba hija dejjem rebbieħa. Aħna naqdu flimkien il-festa tal-lum tal-qalb ta' Ġesu ma' l-Ewkaristija fil-fatt. Diversi parroċċi u knejjes issir illum iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija wkoll u anki proċessjoni jew illum jew ħadd li ġej brabta mal-festa tal-qalb ta' Ġesu. U bir-raġun il għaliex l-Ewkaristija fl-Ewkaristija aħna nerġgħu nagħmlu tiġdid ġeddu sagramentalment din l-ikbar għotja ta' mħabba. U għalhekk għandna dejjem nersqu lejn l-Ewkaristija b'qima u b'devozzjoni kbira, hemmhekk għandna l-akbar imħabba u meta nirċievu l-Ewkaristija aħna nsiru ħaġa waħda propju ma' Alla li hu mħabba u li lilna jagħtina s-saħħa u l-ħajja li għandna bżonn. Jien nixtieq nagħmel appell lill-ġenituri ta' tfal li din is-sena irċevew l-ewwel tqarbina u li huma ferħanin ħafna dan l-okkażjoni speċjali. Nixtieq li huma jarfu il-kliem ta' Ġesu ejjew għandi. U jiftakru wkoll fil-kliem li qal Ġesu meta darba id-dixxipli rridu iwarbu l-tfal minn ħdejh u Ġesu qalilhom ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi u żommuhomx. U nixtieq il-ġenituri jiftakru li f'dik l-età tat-tfal tal-ewwel tqarbina minnhom jiddependi. Issa kemm it-tfal jersqu lejn Ġesu biex jiltaqgħu miegħu u jirċevuh u ma tkunx biss l-ewwel tqarbina ma jkun hemm it-tieni, it-tielet, ir-raba' u jibqgħu jirċevuh, speċjalment nhar ta' Ħadd, meta Ġesu jkun qed jistieden lilhom u lil kulħadd ħalli niltaqgħu flimkien għall-Ewkaristija. U għalhekk l-appell tiegħi l-ġenituri tat-tfal tal-ewwel tqarbina huwa ftakru tal-kliem ta' Ġesu ejjew għandi ma wkoll ħalluhom it-tfal iż-żgħar jiġu għandi u żommuhomx. U flimkien ersqu lejn Ġesu biex ikunu jistgħu jirċievu l-Ewkaristija li hija l-ikbar imħabba
li jista' jagħtihom il-mulej f'qalbhom. Nitolbu llum il-mulej din il-festa każiża tal-qalb ta' Ġesu, nitolbuh imlinna qalbna bl-imħabba tiegħek u nitolbuh bl-istess kliem ta' dak l-innu sabiħ tina ħlewwa, qalb imqazza ta' Ġesu li berikt it-tfal ċkejknin, kebbes fina in-nar ta' mħabbtek u żommna miegħek imħadnin. Flimkien namlu l-isqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu ibn waħdini ta' Alla imnissen minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissen mhux magħmul natura waħda mal-Missier u biħsar kollox. Niżel mismawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħaġġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn bejn l-wiet skont il-kodba mqazza u tella s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jiġi bi glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej minn Missier u mill-Liben, li hu meqjum u weġġaħ flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti u fi Knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nisqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Jew resqu tal-bit tagħna lil Alla fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek jiena biex tkompli x-xandar l-aħbar it-tajba tal-imħabba tiegħek lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex timlilna ħajjitna bl-imħabba tiegħek u tgħinna ħalli aħna nkunu bħalek qalb tiġbaħ lil tiegħek, qalb ħelwa u umli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu llum għal-qdussija tas saċerdoti mulejjejn lis-saċerdoti tiegħek biex ikunu tassew ħaġa waħda miegħek, sinjal tal-imħabba tiegħek qalb in-nies. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu llum għal Fader Jean Paul li huwa mill-Kongo li huwa reliġjuż Salesjan li lejla jiġi ordinat saċerdot minn Monsignor Arċisqof. Nitolbuk mulej biex timlih bl-Ispirtu tiegħek u tgħinu biex ikun saċerdot skont il-qalb tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru f'daw kollha li għaddejjin mid-dbatija, niftakru f'numru ta' nies illi jerqu propju viċin il-Greċja, numru kbir ta' nies fosthom ħafna tfal ukoll. Mulej għatihom il-mistrieħ ta' dejjem, ma ħeġġeġ fina wkoll din il-kuxjenza kbira għal dawk li qegħdin ibatu situazzjoni bħal tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk biex jirċievu l-għajnuna kollha li jeħtieġu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal li qed nagħmlulek illum u żommna dejjem fl-imħabba tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifir l-glorja ta' ismu ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares mulej li l-imħabba bla qies tal-qalb ta' ibnek il-Aziz biex is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek ikun jogħġbok u jpattilek għal ħtijietna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nirfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. U meta ntrefa' fuq is-salib b'imħabba tal-aġeb ta' lilu nnifsu għalina. Min ġenbu minn fut xerred demm u ilma u ħarġu s-sagramenti tal-Knisja biex il-bnedmin kollha jinġibdu lejn il-qalb miftuħa tas-Salvatur u kollhom ferħana jimlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Wasanna fl-ola tas-smawiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-oli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kuddusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-kon minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Jekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' rat il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin koll għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek u nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Tana Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-meeting kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Inna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirti ta' ħajja ta' dejjem, imkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Giuseppe, mal-Apostoli qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rid li nitolbu bħal-għoliet tal-istess Missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk dak fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, għafrinna dobietna bħalma naffru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet.
Aħna nistennew u nittamaw lejna l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muli Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jintrid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Natu il-paċi li xulxin. ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja ħenna lina. ħaruf talla li tneħħi l-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi l-nubiet tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu għamel mulej li s-sakrament tal-imħabba tiegħek iħeġġiġna b'imħabba qaddisa ħalli ninġibdu dejjem iżjed lejn ibnek u nitgħamu naraw lilu fħutna u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej U magħkom. miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sitt volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
din is-solenità tal-qalb imqazza ta' Ġesu, meta nitolbu għall-qdusija tal-kleru, noffru dan ir-rożarju għall-qdusija tas-saċerdoti. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ejna waqaf magħna glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna, għalik jismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrina dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera rbiħ kollha wejn dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu għamel orazzjoni fl-ort ta' Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrina dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kim il-bidu, issaw dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti omna li kismat tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għafrinna dobietna ħarisna min-nar tal-infern. Hu ġenera rbiħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tieni misteru ta' tbatija meta sien Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna flagellawh. Mis-sena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrina dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek imberkanti fost in-nisa mbirek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umalla tlopalina mid-imbin, issaw fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik
Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Kif Santu. kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-ftana, ta' kitwilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrina dobietna ħarisna minnat tal-infern, hu ġenera kollha wejn id-dawk li iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru tal-batija meta sija Ġesu Kristu kien inkoronat bix-xewk. Missina li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, tlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirkanti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek imberk inti fost in-nisa mberek il-frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umma Alla, itlopalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lil Missieru lill-Ibnu lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina li inti omna li kisma tal-ftana, ta' kitwilet għalina rrid ikun bniedem bħalna, u Ġesu offrina dobietna ħarisna minnat tal-infern, hu ġenera kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba' misteru tal-batija meta sija Ġesu Kristu kien immobbi bis-salib mingħand Pilatus għall-Kalvarju. Missirna li inti fis-smawiet itqaddes ismek tiġi satnatek ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen.
Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmija kiberk inti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima dik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna u Ġesu għaffrinna dobita ħarisna minnata tal-infern. Hu ġeneru kollha u id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru ta' tbatija meta sina Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet. Nissiena li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiri saħnatek ikun li trid int kif fis-sema jdaflar. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina la ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkanti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Sima lik Marija bi grazzi memlija l-mulejmijak imbirkinti fost in-nisa mberek frotta ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Gloria lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Orina l-inti omna li kisma tal-btana dak it-twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu għaffrinna dobitna ħarisna minnata tal-infern.
Ħuġġa l-irwieħ kollha wejn id-dawk li l-iktar jeħtieġu ħnina tiegħek. Slima lik sultana tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek ingħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu aħna li nibqu norfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna. Dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan at-turufnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. U ħanina u bija ħelwa Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa mis-sinna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tieni se nagħtik ikun li trid int kif fis-sema ta' fl-art. ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzi mimlija mulej miegħek imbirk inti fost niżambirek kif frott ta' ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla tlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif Santu. kemm il-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Għatihom mulej il-mistriħ ta' dejjem. Id-daw ta' dejjem jiddililhom Jistrieħu ma fil-paċi. ammen. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu ħniena. Kristu ħnina. Mulej ħniena. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu l-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinita qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om liżjed safja. Itlob għalina. Om liżjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollu kaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka ta' rabta ġdida. Itlob għalina. Bib ta' sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Kien tal-midimbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minn l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rosarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi drubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa u Malla. Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. Għatilinna għaddija tiegħek mulejjalna nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħu ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin midwejja ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassist tad-demonju. Irrażżinu għalna nitolbuk bil-ħerqa intlawa fost it-tajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħed tal-infeli xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja tal-fin tal-erwieħ. Amen. Talba li San Giusepp Slimalik ħarris tal-feddej u arus tal-Verġni Marija li l-kalla fdalek lil-ibnu fik Marija qiegħda il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawhem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppe kun missiera lina wkoll
ومشينا في طريق الحية. على الجراتيا هنينا الكوراج وعرسنا من كل دني. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Santo Rocco, Itlob għalina. San Paul Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preca, Itlob għalina. Beato Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adirata Pesani. Itlob għalina. Intom għaddesin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla għeda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Parakletu, imbirek l-kbira Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tlug glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm, imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġel qaddisin kollha tiegħu.